Lejliet il-bidu tas-sena skolastika tkellimna ma' erba membri tal-Kabinett dwar it-tifkiriet tagħhom tal-ewwel ġurnata tas-sena skolastika. Anka jekk għadda xi ftit ta' żmien mhux ħażin, għad hemm min jiftakara tajjeb ħafna bħal Karwana u Michael Falzon. Le, anzi, I was always looking forward, mhux biex nidħol fil-klassi iktar biex tiltaqa' mal-ħbieb u da xina tifra waħdi allura kont inkun mixtieqa mill-kumpanija. Imma dejjem kont nidħol very eager l-iskola. Jien kont niftakara tajba, kont wieħed milli kienu jgħidu meta kont żgħir li kont nħobb l-iskola. Il-Ministru Ġew Mizzi rakkontalna dwar x'kien impressjonah l-iktar fl-ewwel jum tal-iskola. L-ewwel ġurnata li kont mort l-iskola kienet mhux fejn idallhom il-karkara, ma kien hemm triq is-sinja, kien hemm somdjar, waħda fejn l-oħra u dawk kienu klassijiet. Hekk impressjonajt li l-iskola għalija meta mort l-ewwel darba issa kienet dar. U għal-Ministru tal-Ambjent Leo Brinkat, l-iskola ma kienx biss posta tagħlim, imma anki tarġa biex beda karriera politika. U għax jista' kollox kellu x'jaqsam l-ambjent ukoll. L-ewwel ġurnata nnifisha ma niftakarx daqshekk tajjeb. Jiena l-ewwel skola li mort fiha kienet l-iskola primarja ta' Bormla u waħed minn ta' avvenimenti naħseb li nibqa' niftakar. Forsi naħseb kien l-ewwel diskors pubbliku tiegħi. Kont ġejt mistieden biex nagħmel indirizz f'okkażjoni marbuta mal-ambjent li għalija kienet attendit il-Ministru tal-Edukazzjoni. Dakinhar kienet l-eċċellenza tagħha l-ex-President anke ta' Barbar. U meta tkun qed titkellem mal-politiċi u fil-każ ta' Michael Falzon, avukat ukoll, xi parir ma jonqos. Importanti li r-rol tal-iskola ma nħarsux leħ bħala xi ħaġa xi forma ta' kastik jew xi ħaġa li trid tagħmilha ta' bilfors imma xi ħaġa trid tagħmilha xi bżonn jużaw għax tagħmilna lkoll persuni aktar sħaħ.